Diversi inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar sentejn taw spinta kbira lis-settur tal-bejgħ tal-proprjetà. Il-miżuri varjaw minn dawk li taw nifs lil dawk li qed jibnu familja għal dawk li qed jiġbdu lejn pajjiżna persuni ta' profil għoli u li għandhom potenzjal qawwi li jinvestu. Tkellem dwar dan Douglas Salt, direttur tal-Kumpanija Frank Salt li tispeċjalizza fil-bejgħ tal-proprjetà. Stqar li l-ewwel spinta ingħatat bil-miżura li permezz tagħha first time buyers frankaw it-taxxa tal-boll. Miżura li ħallitilhom sa 5,000 euro fil-but. Kien hemm attività sostanzjali fil-bejgħ ta' proprjetà l-first time buyer li mbagħad ovvjament iġib il-bejgħ tan-nies li biegħu il-first time buyer. Jiġifieri kien hemm żieda sostanzjali ta' bejgħ li ta' spinta reġa' s-suq tal-proprjetà u reġa' tal-konfidenza fis-suq tal-proprjetà. Proprjetajiet differenti talbuhom dawk li kien il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li ressaqhom lejn Malta. Dawk li krow appartamenti Porta Maso, Tinja Point, Fort Cambridge u postijiet bħal daw Pender Gardens. Dawk li xtraw jew appartamenti lussużi fl-istess developments tista' tgħid jew vilel. Douglas Salt kompla jispjega kif għalli ġej għad hemm prospetti tajbin. Fosthom il-proġett tal-Università Amerikana f'Malta li mistenni jagħti ħajja ġdida liż-żoni ta' Bormla u żon Orfwitilajn. Aħna diġà ġejna qed niġu approċjati minn żviluppaturi li qed ifittxu issa proprjetajiet hemmhekk biex jagħmluhom ir-refurbishment u jlestuhom għall-kiri jew għall-bejgħ. Iktar qed ifittxu jew blocks antiki ta' appartamenti, jew djar li jista' jqasmuhom f'appartamenti, jew djar żgħar li jistgħu jiżviluppawhom u jerġgħu jgħedduhom għall-bejgħ. Wara l-Birgu jidher li wasal iż-żmien li Bormla tkun riġenerata b'mod kbir. Dik l-erja hija żona crying out for investment u naħseb dan huwa bidu tajjeb biex l-erja tkun rehabilitated. Mill-esperjenza li għandu fis-suq tal-proprjetà, Salt jemmen li bosta Maltin se jixtru proprjetà f'Bormla u eventwalment jikru l-proprjetà lill-istudenti tal-American University. Il-proprjetà sija kommerċjali, sija residenzjali, naħseb ħanaraw żieda fil-valur tagħhom. U ħajkun ħafna effett biex inbijaw proprjetà dik l-erja u naħseb ħajkun ta' għajnuna kbira għan-nies temmek ukoll. Douglas Salt temm jgħid li hu jittama li fi żmien li ġej jibqgħu jittieħdu dawn it-tip ta' inizjattivi biex ikompli jissaħħaħ settur li ħaddem in-nies u li jagħti kontribut kbir lill-ekonomija Maltija.